Bejn Jannar u Ġunju li ġej, Heritage Malta se tkun qed tħejji xejn inqas minn 70 avveniment intiżi għall-familja kollha, minn tfal sa anzjani. L-avvenimenti varjaw minn żjarat f'siti storiċi, mużewijiet, wirrijiet, reenactments kif ukoll mixjiet. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis, il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit nieda l-kalendarju tal-avvenimenti li se jsiru sa Ġunju li ġej. Huwa qal li dawn l-avvenimenti se jissarfu f'esperjenza kompluta infassla fuq l-aspettattivi tal-viżitaturi. Nedejna kalendarju għall-ewwel 6 xhur ta' din is-sena bil-fuq minn 70 attività li fosthom wieħed jista' jsib wirjiet ta' skala kbira, ta' skala naqriżar, tours tematiċi, taħdidiet mill-kuraturi, mixjiet, dawriet fuq il-baħar. Naħseb hemm ftit minn kollox fejn ħadd nippruvaw ukoll nolqtu lil kulħadd minn tfal għal żgħażagħ, anzjani, familji, studjużi, riċerkaturi u fuq ukoll il-pubbliku in ġenerali. Dawn l-avvenimenti se joffru wkoll bosta attivitajiet fejn it-tfal se jkollhom l-opportunità li jieħdu sehem fihom. Il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta qal li bħala l-protettur ta' aktar minn 8000 sena ta' storja, l-Aġenzija għandha l-missjoni li tħares il-wild kulturali ta' pajjiżna u tagħmlu aċċessibbli għal kulħadd, kemm fiżikament kif ukoll virtwalment, u bekk tikkontribwixxi biex l-identità kulturali ta' Malta tkun apprezzata aktar.